Svilupp ta' li jkun fl-interess tal-poplu Awċi u Malti. Jiġifieri, jekk hemm ksur ta' dik il-konċessjoni, naturalment il-konsorzju se jħallas il-prezz. Kien b'dan il-klim skiet li l-Prim Ministru Robert Abela wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti meta kien qed jitkellem dwar il-konċessjoni ngħatat fis-sena 2000 fuq l-art ta' Manuel Island dak iż-żmien mill-Gvern Nazzjonalista ta' Eddi Fenekadami. Il-Prim Ministru mill-ġdid semma li qabbad biex issir analiżi bir-reqqa ta' din il-konċessjoni fosthom id-deputat Laburista l-Avukat Edward Zammit Lewis u l-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras. Nhar il-ġimgħa se nibda l-ġurnata billi niltaqa' mar-rappreżentanti ta' 30,000 firmatarju ta' dik il-petizzjoni u mbagħad se niltaqa' ħankompli l-ġurnata billi niltaqa' mar-rappreżentanti tal-5,000 Awċi u Malti li huma shareholders għax dan huwa importanti wkoll li naraw l-interess tagħhom. Fil-kummenti lill ġurnalisti, il-Prim Ministru kien ċar ħafna bi kliemu dwar il-konsorzju Midi. Flumma l-konsorzju Midi ħankun ċar ħafna. Ma kien jaqaflu ħadd għax il-konsorzju Midi tul istin kien jagħmel li jrid. Ħareġ kif qabad il-master plan oriġinali li kien ħareġ mal-concession inizjalment u wara kemm dak il-master plan u development brief l-gvern qed nitkellem fi żmien gvern nazzjonalista. Ara kif għamel li ried minn dejjem mhux taħti mhux se jagħmel li jrid. Dr. Abela sostna li bħalma qeleb sfidi kbar fil-passat u se jeleb din l-isfida. Prim Ministru għaw jien u il-froġa ta' kuntratt li saret dakinhar, irrid inkun jien issa li nara kif minn din l-isfida jirnexxieli nsib soluzzjoni.